Il-leġislatura tal-Parlament Ewropew risqa lejn tmiema. Bdiet f'Lulju tal-2014 wara l-elezzjonijiet li kienu saru f'Mejju ta' dik is-sena u tintemm f'April li ġej, xahar qabel l-elezzjonijiet li jmiss. Staqsejna wħud mill-Ewroparlamentari Maltin x'kienu l-aktar mumenti li ħallew impatt pożittiv fuqhom u dawk b'toma kemm xejn morra. Min qbil fuq l-immigrazzjoni għat-tneħħija tat-tariffi tar-roaming f'Ġunju tal-2017, l-Ewroparlamentari Maltin jidher li huma sodisfatti bil-kisbiet li jagħmel lill-Parlament Ewropew u l-kisbiet tagħhom personali f'dawn l-aħħar 4 snin u nofs. Nista' nagħtik żewġ eżempji ċari. L-ewwel nett għaliex anke jiena naħdem fil-qasam tas-suq intern u l-protezzjoni tal-konsumatur huwa bla dubju t-tneħħija tat-tariffi tar-roaming. Naħseb kulħadd gawda minn din id-deċiżjoni u li kieku ma kienx għall-Parlament Ewropew, kieku din ma kienx isir għaliex il-gvernijiet ma ridux għaliex ħasbu li l-ispiża ser tkun kbira wisq. Fl-aħħar mill-aħħar u rajna kif deċiżjoni li tant affettwa lil kull ċittadin Ewropew fl-aħħar mill-aħħar ser twassal għall-użu iżjed liberu tal-internet u tat-telefon meta inti issiefer. Tieni nett iva aħna irnexxielna hawnhekk niftehmu fuq pjan olistiku fuq l-immigrazzjoni. Wieħed l-aktar riċenzi illi ovvjament meta ħadd l-MEP of the Year Award. Li huwa award illi jingħata minn nies kompletament indipendenti mill-Parlament Ewropew kunu ġaġis li m'għandhomx jaqsmu mal-Parlament Ewropew. Pereżempju l-leġiżlazzjoni fejn ħadd tagħmel differenza veru liċ-ċittadin. Pereżempju fejn kont negozjatur ta' roaming li naħejna roaming charges kont negozjatur. Dal-aħħar Tajani għadu kemm iffirma bill tal-leġiżlazzjoni tas-Single Digital Gateway. Għal Miriam Danli u David Kaza l-aktar mumenti li se jiftakru huma relatati mal-ħidma tagħhom bħala rapporters. Mhux xi ħaġa komuni li l-gruppi politiċi kollha jaqblu miegħek fuq direttiva mingħajr ħafna voti kontra. Irrid ngħid li r-rapport kif proponejt jiena li għandha tinbidel id-direttiva ġie milquh mill-gruppi politiċi kollha. Għadni sal-lum waqt li qed ninnegozja issa mal-Kunsill kif diġà għadlek u mal-Kummissjoni niġi sostnut mill-gruppi politiċi kollha, ġifieri mixxelluk għall-lemin. Naħseb dak huwa sodisfazzjon kbira għaliex din id-direttiva li se tagħti iktar drittijiet il-ġenituri se teqpa' għal dejjem jekk Alla jrid taħt ismi taħt deputat Malti. Meta rajt lill-Kamra tar Rappreżentanti kollha tivvota b'maġġoranza il-leġiżlazzjoni li jien kont qed immexxi biex innaqsu t-tniġġis mill-karozzi. U għalija kien ta' sodisfazzjon kbir għaliex sakemm wasalna hemmhekk it-triq għalija kienet diffiċli, kelli l-industrija tal-karozzi b'lobby qawwi u massiċ kontra tiegħi personali u kontra il-proposti li kont qed nagħmel. Kien hemm mossi mill-Kummissjoni Ewropea stess biex ma nkunux daqshekk ambizzjużi u ma naqsux l-emissjonijiet daqshekk. Biss bħal f'kull ħaġa oħra fid-dinja mal-esperjenzi sbieħ hemm dawk pjuttost negattivi. Għaldaqstant x'kienu l-aktar mumenti b'toma morra mad-deputati Maltin? Kien hemm il-dibattitu fuq Malta fuq Rule of Law u tisma' li kulħadd inklużi Maltin jitkellmu kontra pajjiżek. Meta taf li s-sitwazzjoni mhix eżatt hekk, is-sitwazzjoni mhix perfetta, però dak id-dibattitu li kien f'Ġulaj tal-2018 kien dibattitu li kull min hu Malti minn ma bekk jiġra kien ħar mhux Malti. Daqqa l-ħar pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam demokrazija u ġustizzja. Ġifieri fejn illum għandek sħabba kera fuq pajjiżna li sfortunatament qiegħda tellef mir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Mumenti fejn vera weġġajt fil-Parlament Ewropew kull darba li spiċċajna b'Malta tiżeffem fin-nofs b'riżoluzzjonijiet kontra pajjiżna u b'affarijiet u statements li mhux neċessarjament kienu qegħdin jirriflettu r-realtà f'pajjiżna. Naħseb l-attentat tal-grupp tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew li jpoġġi f'rapport importanti ħafna għalina li Malta titqis bħala tax haven hija l-iktar ħaġa li inkwetatni. U li kieku ma kienx għall-grupp tagħna, għall-grupp tal-Partit Popolari Ewropew, kieku dik l-emenda kienet tgħaddi u llum hemm rapport li jgħid li Malta hija tax haven.